Antonell Dobre Rumen ta' 29 sena intbat 7 snin ħabs wara li l-ġurati sabu ħati li kaġuna l-mewt tas Sudanis Osama al-Shazli Saleh fi 17 ta' Marzu 2012. Wara li deliberata l-7 sigħat, il-ġurija sabet lil Dobre ħati bi 8 voti kontra wieħed li kaġuna ferita gravi segwita bil-mewt. Għalkemm qalu li rejat kien skużabli għax kien provokat. Fil-waqt li xinin ara l-verdett Dobre ma wera l-ebda emozzjoni, martu ħutu deru kommossi ferm, partikolarment xinin qrat is-sentenza. Il-prosekuzzjoni qalet li l-akkużat ta' daqqa lil Saleh f'wiċċu meta kien jaf li se jweġġaw, tant li fil-fatt Saleh waqa' u laqat rasu. Saleh sofra minn emorraġija u tilef ħajtu 3 jiem wara. L-akkużat stqar li Saleh ta' daqqa lil sieħbu Rumen Radu Rika f'imnieħru waqt li kienu fi klab f'Paċeville. Dobre seta' jintbagħat bejn 4 snin u 13-il sena ħabs. Fi trattazzjoni qabel is-sentenza, id-difiża talbet li tingħata l-pena minima, xi ħaġa li kif mistenni il-prosekuzzjoni opponit. Is-sentenza tal-imħallef Antonio Mizzi li kien qed jippresjedi l-ewwel ġuri tiegħu kienet fi triq ta' nofs. Minn barra 7 snin ħabs, Dobre kien immultat 3,000 euro.